Eluf ta' immigranti qasmu mill-Ungerija għall-Awstrija fil-waqt li oħrajn waslu fi Munich il-Ġermanja, wara li fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt l-immigranti kienu provduti trasport biex jaqsmu l-fruntiera. Madwar 4,000 immigrant li l-parti l-kbira tagħhom jidhru li ġejjin mis-Sirja mal-lejl qasmu lejn l-Awstrija fejn sabu jilqawhom lill-membri tas-Salib l-Aħmar. U s-sibt wara nofsinhar grupp ta' madwar 1000 immigrant minn madwar 10,000 mistennija waslu Munich permezz ta' vjaġġ apposta bil-ferrovija. Hemm sabu jilqawhom grupp ta' nies buħud iċabċbu u oħrajn joffrulhom ikel u xorb. In-numru ta' immigranti li jaqsmu l-fruntieri lejn l-Awstrija u l-Ġermanja mistenni jkompli jiżdied. Il-mewġa ta' immigrazzjoni li għaddejja bħalissa waslet għal numru ta' inizjattivi ta' solidarjetà. Fil-fatt huwa rrappurtat li l-Migrant Offshore Aid Station li topera fil-Mediterran f'temp ta' jumejn irċivit mal-1,000,000 euro f'donazzjonijiet. Donazzjonijiet li ġew minn madwar id-dinja, inkluż l-Istati Uniti, ir-Renju Unit, it-Turkija, l-Ġermanja u l-Brażil. L-istess mewġa ta' immigrazzjoni kienet fiċ-ċentru tal-laqgħa informali tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin li ltaqgħu fil-Lussemburgu. Minnaħa tagħha Federica Mogherini, il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea u rappreżentantoli għall-Affarijiet Barranin u tal-Politika tas-Sigurtà, qalet li l-problema tal-immigrazzjoni hija waħda li se tibqa'. Ftit xhur ilu sostniet kienet problema ta' Malta, l-Italja u l-Greċja, imma issa hija problema tal-Ewropa kollha. Għal-laqgħa informali fi Brussell minflok il-Ministru George Vella li jinsab indispost attenda il-Ministru Leo Brincat. Għall-ewwel darba jidher li l-Ewropa tirrikonoxxi l-fatt li teżisti problema Ewropea. Jekk teżisti problema Ewropea, xi ħaġa li intambu dwar snin sħaħ, hemm bżonn tweġiba Ewropea. U l hemm bżonn tweġiba Ewropea, hemm bżonn ukoll li jkun hemm soluzzjoni Ewropea. Aħna se nkomplu nisfol dwar dan anke fit-triq tibqa' tela sakemm naslu fejn nixtiequ naslu. Il-Ministru Brincat tenna li din il-kwistjoni se tkompli tkun diskussa mal-mexxejja Ewropej u Afrikani fis-Summit tal-Belt Valletta bejn il-11 u 12 ta' Novembru, summit li aċċennaw għalih ħafna mid-delegati preżenti.